Takar fina mulej għalix trifna id-dawletijek bil-faraġ tal-qlub Lina u f'jismek eħlisna mil-sarat li ġarrabna fid-dnub tħallasni xomulej fuq li moddi salħtiħa tawlidek dajfin dafna midbajja taruna sabiex nejxu għal dejjem safin. Qari mill-ktib tal-profeta Iżajija. Isimgħuni gżejjer, għatuni widem popli mbeda. Il-mulej mill-ġuf sejjaħli, mill-ġewwini ta' ommi ftakar fismi. Għamilli fommi xapla misnuna taħt id-del ta' jidu ħbini. Għamel minni vleġġa maħtura fil-barzakka tiegħu ħbini. U qalli, Iżrael, int il-qaddej tiegħi bik jiena nkun infaħħar. U jienet, għal xejn inkeddejt u fix-xejn ħlejt saħti, imma fidejn il-mulej il-kawża tiegħi u l-ħlas tiegħi għantalla tiegħi. Issa tkellem il-mulej li minn ġu fommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu r-raġġalura l-Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont infaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli, tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribut ta' Ġakob u treġġa' lura il-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawla l-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. Sarm responsorjali u ngħidu flimkien, mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fik mulej jien nistken, ma jkolli qatt għax ninfixel. Għal-ġustizzja tiegħek salvani u ħarisni, għatini widen u fittex eħlisni. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Kun sur ta' ken għalija, int wiet li tiġi dejjem is-salvani, għax blata u fortizza int għalija,
Alla tiegħi ħarisni minit il-ħażin. Mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Għax int Sidi, it-tama tiegħi, mulej int il-fiduċja tiegħi sa minn żożiti. Fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi int ħaddantni. Flimkien mulej fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Il-jum kollu l-mejjel tal-għajnuna tiegħek. Għalkemm jien stess ma nafx kif noddhom. Alla, sa minn żożiti inti għallimtni u jien issa għandi inxandar eġubijietek. Fommi xandar il-ġustizzja tiegħek. Inqumu bil-wifqa. Islim għalik, Sultan tagħna, li qatt għar-rieda ta' missierek, ħaduk biex isalbuk bħal ħarf ġwejjed għal qatla. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien waqt li kien fil-mejda mad-dixxipli tiegħu, Ġesu ħassruħu jitħawwad u sqal bil-miftuħ. Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jittradini. Id-dixxipli qabdu jħallsu lejn xulxejn ma jafux għal min qal hekk. Wieħed mid-dixxipli tiegħu dak li Ġesu kien iħobb kien ma' ġenbu fuq il-mejda b'rasu ma' sider Ġesu. Xmun Pietru għamillu sinjal u staqsih għal min qiegħed jgħid. Dak kif kien mimdut hekk fuq sider Ġesu staqsih minnu mulej. Wieġbu Ġesu, dak li għalih sembil din il-luqma ħobs fil-platt u nagħtijielu. Imbagħad bel biċċa ħobs u qabatu tal il-Ġuda ta' Xmul Iskarjota. Ġuda ħal biċċa ħobs u daħal fih ix-xitan. Qallu Ġesu, dak li se tagħmel għamlu id-dumx. Imma ħadd minn dawk li kienu fuq il-mejda ma kien jaf għalfejn qallu hekk. Billi Ġuda kien il-kaxxier, xi wħud stħajru lil Ġesu jgħidlu mur ixtri dak li neħtieġu għall-festa, jew biex imur jagħti xi ħaġa lill-foqra. Dak wara li ħal biċċa ħobs minnu fih ħareġ il-barra, kien bil-lejl. Kif ħareġ Ġuda Ġesu qal, bin il-bniedem huwa glorifikat issa u permezz tiegħu huwa glorifikat Alla. Jekk Alla huwa glorifikat permezz ta' bin il-bniedem, Alla wkoll permezz tiegħu innifsu qatt jigglorifika lilu u dalwaqt jigglorifikah. U liedi ftit ieħor se ndum magħkom, intom tfittxuni u bħalma qed lil Lut hekk ukoll ngħidu issa lilkom. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Qallu Xmon Pietru, fejn sejjer mulej? U Ġesu wieġbu, fejn sejjer jien inti għalissa ma tistax tiġi miegħi, imma tiġi warajja aktar tard. Qallu Pietru, għaliex mulej ma nistax niġi miegħek issa? Għalik jiena nagħti ħajti. Wieġbu Ġesu, inti tagħti ħajtek għalija, tassew ngħidlek li jisserduk ma jkunx xidden qabel ma tkunx ħadtni 3 darbiet. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Qegħdin fl-aktar ġimgħa għażiża tas-sena liturġika, l-ġimgħa l-kbira, ngħidula l-ġimgħa l-kbira, u l-liturġija l-qari idaħħalna f'dan l-ispirtu, f'din l-atmosfera, il-passjoni ta' Ġesu. Verament, ir-randan kollu kien imexxina pass lejn din il-ġimgħa. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-profeta Eżajja hija t-tielet ħanja tal-qaddej ta' Jahveh. Fil-ktieb tal-profeta Eżajja għandna 4 poeżiji ngħidulhom tal-qaddej ta' Jahveh. Kien żmien partikolari għall-poplu Ludej u fihom naqraw il-passjoni, il-mewt u l-missjoni ta' Ġesu. Ara fis-silta tal-lum, fil-poeżija tal-lum it-tielet waħda,
Isimgħuni Gżejjer, għatuni widen, popli mbeda. Din l-anja tal-qaddejti għavet tal-lum għanda noti ta' smieħ, ta' ubbidjenza, imma wkoll ta' universalizmu. Il-fidwa ma ġietx għall-poplu ludi biss, imma għall-popli kollha. Ara mill-bidu qed jgħid, isimgħuni Gżejjer, għatuni widen, popli jimbeda. Ġesu ġej għal kulħadd. F'dawn il-poeżiji naqraw il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu għal popli kollha. Fis-silta tal-Vanġelu għandna sitwazzjoni diffiċli. Qegħdin fl-aħħar ikla ta' Ġesu mal-Apostli u Ġesu iħabba xi ħaġa kara ħafna. X'inhi? Li t-tradiment mhux ġej minn barra, imma propju fil-komunità tal-Apostli. Isu jkollok l-inkwiet fil-familja u min jaqlew l-inkwiet xi ħadd mill-membri tal-familja. Ara, min jaf Ġesu kif kienu ħossu. L-għadu mhux qiegħed hemm barra, l-għadu qiegħed f'dawn l-Apostli stess. Ara, Ġuda l-Iskarjota wieħed mill-magħżulin ta' Ġesu jitradih. Mhux biss, Pietru qed jgħidlu jiena lest nagħti ħajti għalik. U Ġesu jgħidlu oqgħod f'postok. Jien ħa nagħti ħajti għalikom, mhux jien ħa tagħti ħajti għalija. Jien ħa nsalvawkom, mhux jien ħa ssalva lili. Pietru ippretenda li jsalva l-Ġesu. Bħal ma għamel drabi oħra. Bħal xin joħroġ is-sejf biex jiddefendi l-Ġesu. X'ħass salva l-Ġesu? Huwa Ġesu li jsalva l-bniedem. Tajjeb, ara, qudiem f'din l-aħħar ikla hemm l-10 tal-oħra li x'in jiġi l-mument tal-prova jitilquh. Kemm tkun ħaġa sabiħa kieku il-kol kemm aħna llum jew f'dawn il-ġranet nistaqsu lilna nfusna aħna wkoll minn dawn id-dixxipli ta' Ġesu. Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom sa jitradini. Tgħid jien ħa nitradixxi lil Ġesu. Qaddisin kbar kienu jgħidulu mulej żomm idejk fuqi għax nagħmel ilek għax nitradejk. Mulej żomm idejk fuqi, San Filippo Neri jekk minn issa jeżbal. Mulej żomm idejk fuqi għax nitradejk. Għax nagħmel ilek. Kemm aħna fraġli. Forsi llum niftakru wkoll f'dawk il-familji fejn hemm il-firdiet bejniethom. Fl-istess familji kultant ikun hemm il-ġlied bejn l-aħwa speċjalment fuq il-wirt. Tgħid huwa żmien li naraw ftit nistgħux nagħmlu paċi, li nistgħux immutu ftit biex niftehmu ftit bejnietna. Ejjew nistaqsu lilna nfusna. Għal kull bniedem Alla għandu pjan ta' għena u xejn ma jista' jġib fix-xejn ir-rieda tiegħu ta' salvazzjoni. Nafdaw fih u nitolbuh aħna u ngħidu salvana mulej, salvana mulej. Kristu inti ħabbejtna għall-aħħar, mulej għejn lil komunitajiet insara biex jagħtu xhieda ta' ibnek Ġesu imsallab nitolbu. Mulej inti titlobna naqduk b'imħabba imma aħna nippreferu nkunu moqdija. Bijet mill-qalb ta' kull bniedem li hawn fid-dinja il-għaċċa l-poter li jassar u jaqret nitolbu. Fil-leħen tal-fqejr u l-batut mulej, inti jissemmalna il-leħen tiegħek li jitlob minna ħniena u ġustizzja. Għamil li ħadd fostna ma jbati minħabba l-indifferenza tagħna nitolbu. Fl-Ewkaristija aħna naqsmu l-istess ħobs. Għati lilna li qed nieħdu sehem f'din iċ-ċelebrazzjoni li naqsmu wkoll il-ferħ u n-niket ta' ħutna li niltaqgħu magħhom fit-triq nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li
ngħixu dawn il-momenti ta' grazzja ta' din il-ġimgħa għażiża fil-preżenza tiegħek, fit-talb u fil-meditazzjoni nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu mod speċjali għal dawk li għaddejn minn momenti ta' prova, momenti diffiċli fil-ħajja, nitolbu għal morda u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk għal dawk il-familji fejn hemm l-inkwiet, fejn hemm in-nuqqas ta' ftehim, fejn hemm il-ġlied. Nitolbuk għal dawk li m'għandhomx paċi f'qalbhom. Nitolbu għall-insar li huma berdejn fil-prattika reliġjuża u għall-konverżjoni tal-midin bejn nitolbu. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, ħenna għalina mulej u għatina l-paċi li tant għandna bżonn. Dawwa l-mexxejja tal-pajjiżi biex jgħalfu t-toroq tal-paċi u mhux tal-qerda u tal-gwerra nitolbu. Għall-erwieħ ta' Daniel, Kamilleri u Salvu Karwana, għall-erwieħ ta' qrabatna, ħbiebna u l-benefatturi tagħna biex tinsaħ tijietom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. U Alla missierna tħarix lejn id-nubiet tagħna imma lejn l-imħabba ta' Kristu ibnek li waslitu biex imut għalina fuq is-salib u li mija kiex fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina. Nek mulej nollu lub na ismana, għalix fiki tamajna finnike. Henna lina mulej, henna lina. So benin midnumi tali moti, nitolbuk trotti l-mafra tal-ħsara. Henna lina mulej, henna lina. Nadda f'nubna mit-teba tal-ħtija u saħħana bil-faraġ tal-ħnina. Henna lina mulej, henna lina. Għalhekk jeħtieġ li aħna nagħtu l-ħajr il-fadlu għal-kol
iżda ħares il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għadija islim u l-għadna li jekk trid fija. Inti tgħix fis-salva għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi jittalmu lejk u dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħallu s-salla li tneħħi l-dubiet tad-dinja ħekkarina. Dawn ħallu s-salla, dawn li jneħħi l-dubiet tad-dinja. Ħejji dawk li huma mistiedna għal bidla tal-ħaruq. U li jistgħu jidħlu fil-kwota tas-saħħa issir kelma waħda u jkunu l-fejn. Gesù tiegħi la sekla żiża min jigizlek dak ix-xew kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu tajjeb ħaferu Ġesu tiegħi min kellu l-ħila jerfa' ilu fuq ħaddejn kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu tajjeb ħaferu Ġesu tiegħi ġismek imqaddes min blaħmina ħarsien kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu tajjeb ħaferu Ġesu tiegħi min mara bilek
Willkommen like Shin Father of the God, the Christmas here now.